Twaqqaf b'mod uffiċjali il-Police Support Response Team li qed joffri assistenza fuq il-post 24 siegħa kuljum 7 ijiem fil-ġimgħa lil familji li jkunu għaddejjin minn sitwazzjoni traġiċi f'mumenti ta' xokk u vulnerabilità. Dan it-tim jaġixxi bħala punt ta' kuntatt u ta' komunikazzjoni bejn l-uffiċjali investigattivi u l-familja milquta filwaqt li joffri appoġġ emozzjonali, prattiku u informattiv. L-uffiċjali li formaw parti minn dan it-tim esprimew is-sodisfazzjon tagħhom li wettqu dan ix-xogħol u spjegaw kif il-familjari tal-vittmi isiru daqs li kieku parti mill-familja tagħhom. Kienet ġurnata fejn kellna 3 aċċidenti wara xulxin u kellna 3 fatalitajiet, kienet diffiċli, però kabritni fix-xogħol li għad bħalissa. Mela jiena ġejja mis-settur tal-edukazzjoni u ddeċidejt li nibdel għax xtaqt li mmur f'settur differenti fejn xorta ngħin in-nies, qabel kont inħoss li ngħin in-nies b'mod u kien sodisfaċenti mod u issa ġejt das-settur tal-pulizija fejn qiegħda f'pożizzjoni fejn ngħin il-nies vulnerabbli fl-iktar sitwazzjonijiet kritiċi tagħhom. Minn Ġunju l-hawn dan it-tim diġà assista 310 persuni filwaqt li 46 persuna ġew riferuti għal servizzi esterni ta' appoġġ. L-uffiċjali hawnhekk ma jwettqux ir-rwol investigattiv, iżda jaħdmu f'koordinazzjoni sħiħa mal-uffiċjali responsabbli mill-investigazzjoni u mal-Victim Support Agency. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà qal li għal bosta snin il-korp ifoka primarjament fuq is-suspetti tal-kriminalità u f'dawn l-aħħar snin poġġa iżjed lill-vittmi fiċ-ċentru tal-operat. Allura waqqafna l-Victim Support Unit, eventwalment dan sar parti mill-Victim Support Agency, is-sena l-oħra tellaqna servizz ieħor. Il-Support Response Team fih dan il-Victim Support Unit, fejn allura issa fejn għandek inċidenti kbar, dan it-tim qed imur fuq il-post u jwassal l-aħbar lill-familjari fil-waqt li jagħtihom l-assistenza neċessarja fuq il-post. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri qal li dan is-servizz juri kemm il-mod kif jaħdem il-korp tal-Pulizija evolva fl-aħħar snin. Is-Supretendent Silvana Gafà spjegat li apparti jipprovdi l-informazzjoni, l-uffiċjal jibqa' jżomm kuntatt wara l-każ skont il-bżonn u l-ħtieġa tal-individwi involuti.